Salm numru 9. Ratt il-ħajr għal-rebħa fuq l-edewwa. Infaħrek, mulej, qalbi kollha. Inxandar eġubijietek kollha. Nifraħ u nitenna bik. Nanni lill-ismek, int Alla loli. Xin jiġu lura l-edewwa tiegħi, jitfixklu u jgħibu quddiemek. Għax int ħadd fidejk id-dritt u l-kawża tiegħi. Ta' mħallef ġust qatt fuq it-tron tiegħek. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena. Ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Intemmu l-edewwa mħarbtin għal dejjem. Bliethom rittielhom u tifkirietom intilfet magħhom. Imma l-mulej isaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu. U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika l-popli bis-sewwa. Ikun il-mulej ken għal min hu makkes, ken għalih fi żmien idwejjaq. Fik jittama min jaraf lill-ismek, għax int, mulej, ma titlaqx il-min ifittxek. Għannu lill-mulej li joqgħod f'Sion, xandru fost il-popli l-emejjel tiegħu. U li jitħallas mid-dem jiftakar fihom, ma jinsiex għajjat l-imsejknin. Henna lija, mulej, ara n-niket tiegħi. Int irfajtni, uħriġni minn bibien il-mewt, biex inxandar tifħirek kollu bibien il-belt ta' Sion, biex nifraħ minħabba l-ħelsien tiegħek. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, bix-xibka li ħbew inqabad riġilhom. Għarraf il-mulej lilu nnifsu u għamel il-ħaq, b'emili deħ inqabad il-ħażin. Jinżlu l-ħżiena f'qiegħ l-art, il-ġnus kollha li jinsew lill-Alla. Għax l-imsejken ma jintesiex għal dejjem, it-tama tal-fqajrin ma tkunx għal dejjem firħa. Mulej, ma jirbaħx il-bniedem, ħajidru l-ġnus għal ħaq quddiemek. Itfa' mulej, itwerwir fuqhom, ħajarfu l-ġnus li bnedmin huma.